Għal sen oħra żewġ skemi ta' madwar 200,000 euro ser ikunu ta' spalla għal laqdiet volontarji u sportivi ġewwa Għawdex. L-ewwel skema ta' assistenza għal organizzazzjonijiet mhux governattivi ser tkun qed talloka total ta' 120,000 euro. Barra minn hekk madwar 75,000 euro oħra ser ikunu allokati fi skema għal promozzjoni ta' inizjattivi u faċilitajiet sportivi. Iż-żewġ skemi ser ikunu qed jagħtu rifużjoni lura tal-ispejjeż minn fuqha bil-possibilità li jekk il-fondi jkunu investiti kollha terġa' tinfetaħ sejħa oħra dan sabiex laqdiet volontarji interessati iwettqu proġetti fi żmien 12-il xahar mid-data tal-ftehim. Waqt it-tnedija ta' dawn iż-żewġ skemi ġie nnotat kif dawn l-iskemi huma eżempju ħaj tal-fiduċja li l-Gvern għandu fi ħdan laqdiet volontarji f'pajjiżna, inkluż dawk f'Għawdex għax-xogħol siewi li dawn jagħmlu fil-komunitajiet tagħna. Kienu notat ukoll kif matul is-sena 2021 applikaw madwar 27 għaqda volontarja u sportiva li flimkien gawdew minn madwar 130,000 euro. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri temm iħeġġeġ li l-laqdiet kollha bbażati fil-Gżira Ewċija sabiex b'mod kollettiv permezz ta' skemi ta' dan it-tip ikomplu itejbu is-servizz li joffru. Fuq daqstant inħeġġeġ lill-NGOs kollha li għandna madwar il-Gżira ta' Għawdex sabiex japplikaw u jkunu jistgħu jibbenefikaw sabiex inkomplu fl-aħħar mill-aħħar intejbu il-faċilitajiet, intejbu l-inizjattivi madwar il-Gżira ta' Għawdex. U għannota wkoll kif dawn l-inizjattivi jenaqdu mal-investimenti li saru mill-Gvern f'dan is-settur f'Għawdex bħal dak li sar fiċ-ċentru akwatiku sportiv, il-korsa ta' żwiemel u shooting range fost inizjattivi oħra. Laqdiet huma mħeġġa jiksbu aktar informazzjoni fuq is-sit tal-Ministeru għal Għawdex.